Nhar is-Sibt 16 ta' Settembru l-Isla mistennija tinbidel u ssir mera ta' arti u kultura dan bil-parteċipazzjoni ta' bosta qdiet u persuni Senglejani li se jiftħu l-bibien tagħhom biex juru t-talenti tagħhom. Dan il-festival bl-isem ta' Merħba Senglejana se jkun wieħed li jiċċelebra bl-iktar mod ħaj il-kultura tal-Isla hekk kif se jkun imsejjes fuq narrattiva u l-wirt ta' din il-belt. One News tkellem mad-direttur artistiku ta' dan il-festival Mark Kaburden li saħaq li għalkemm festival simili saru għal dawn l-aħħar snin din it-tmien edizzjoni se tkun waħda unika. Di jieda tmien edizzjoni ta' festival ta' komunità, imma l-ewwel darba li tissir xi ħaġa bħal Merħba Senglejana. Differenza li fej qabel kienet l-Isla Marittima li kellha narrativa kbira fuq livell ta' baħar. Darba l-Merħba Senglejana qiegħda iktar xi ħaġa komunità anke l-komunità in general, mhux biss ta' affarijiet tal-baħar, imma l-komunità tal-Isla stess. Kaburden tagħna toma ta' se esperjenzaw dawk kollha li se jżuru din il-belt matul il-jum tas-Sibt. In-nies meta jiġu 16 huma ħajjaraw gamma varja ta' esperjenzi li ġew li nħolqu minn nies residenti stess tal-Isla. Jiġifieri aħna nitkellmu fuq xogħol ta' restawr, xogħol ukoll ta' arti, ta' artiġinat, xogħol ta' komunità fejn artisti u tfal u żgħażagħ ħajjiltaqgħu flimkien biex joħolqu proġetti flimkien. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis saħaq li b'dan il-mod il-Kunsill Lokali tal-Isla qed isir tas-Senglejani li bil-parteċipazzjoni tagħhom f'dan il-festival se jkunu qed juru l-mod li bih bit-talenti u ħidmietom qed isawru l-kultura ta' din il-belt.